u l-vjaġġ ikompli. Issa jew nidħlu flimkien għall-aħjar raħal fosthom minn triq mawġa u dejqa li l-perit tagħha għal dak li jutawwiċ fil-mijiet ta' stinilu donnu kien il-biżnannu tal-perit governattiv li taħtu nbnew il-ħamrun u taslim għallum. Fimtu? Innutaw illi u qed jippreparana għal fatt li għalkemm se jmaqdar il-mod kif inhu mibni dan ir-raħal, dan terġa' jiġi l-aħjar wieħed fosthom. Jiġifieri tistgħu timmaġinaw qed jgħidilna qed jimplikanna l-irħula l-oħrajn. Għaliex ma joġbux dan ir-raħal jew x'inhi dik il-kwalità li hemm fl-istruttura tar-raħal li ma toġbux. Il-fatt li m'hemmx toroq dritti u wisajn, il-fatt li mhijiex essenzjalment belt, il-fatt li r-raħal mhuwiex il-belt metropolitana bħal Pariġi u bħal Londra li hu żgħar u li hu ħabb u li hu ammira, imma raħal ċkejken, fqir, li baqa' lura f'ħafna aspetti u li għandu t-toroq dojo, għandu n-nies bla skola, kważi kważi tieħu l-impressjoni li l-istruttura tar-raħal, l-arkitettura tar-raħal tirrifletti in-nuqqas ta' edukazzjoni speċi, in-nuqqas ta' ftuħ illi hu jistenna lil Maltin ifittxu. U f'dan is-sens ukoll jgħaddi kumment fuq ngħidu l-irħula li iktar jixbħu l-bliet, ġifieri l-ħamrun u taslima li imbnew b'mod li minflok jirrifletti l-avvanzi fil-pjanar urban, irrepetaw il-mod kif imbnew daw l-irħula kbar jew dawn il-bliet żgħar jirrifletti l-istess żbalji biex ngħidlek kif jarhom Mamo tal-irħula. Bħal dejjem għandek il-kontradizzjoni tipika ta' Mamo li jħobb ħafna l-ħamrun, Mamo li probabbilment iħares lej taslim ma' bċerta ammirazzjoni, probabbilment, imma li xorta waħda jara fihom il-limiti illi jaraf Malta kollha fl-aħħar mill-aħħar. Dik il-fimtu qed niġbidilkom l-attenzjoni għaliha għaliex qed ifakkarna kontinwament li qed jirrakkonta u li qed ikellem lill-udjenza tiegħu bħalma il-gwida ikellem lill-viżitaturi li jkunu din iżuru post. Il-narratura jagħmilha ta' gwida u interessanti wkoll ir-referiment tiegħu għal Ħamrun huwa wieħed minn 26 riferiment li għamel għal Ħamrun f'dan ir-romanz illi ħafna minnu huwa ambjentat New York. U din hija indikazzjoni oħra li dan huwa romanz dwar grupp ta' Maltin li qegħdin fl-Amerika, imma li fl-aħħar mill-aħħar iktar moħħhom f'Malta milli moħħhom fin-New York li qegħdin iżuru, li qegħdin jgħixu fiha suppost. Imma indikazzjoni wkoll li n-narratur moħħu fil-Ħamrun, il-narratur moħħu f'Malta, il-narratur moħħu biex permezz tar-rakkont tiegħu tal-immigrazzjoni ta' dal-grupp ta' Maltin jitkellem fl-aħħar mill-aħħar dwar Malta, dwar il-gżira li minna jitilqu u li fl-aħħar mill-aħħar kontra il-pjanijiet oriġinali jerġgħu lura leha fqar daqs kemm kienu qabel jekk mhux iżjed probabbilment ifqar milli kienu qabel telqu sempliċement għax il-flus li ġemmaw jew li sselfu biex ikunu jistgħu jemigraw jisifru nefquhom u ma ġabu xejn lura magħhom. Fil-fatt waħda mir-raġunijiet għaliex jerġgħu lura Malta hija li spiċċalhom kollox, li spiċċaw b'xejn.
litteralment ta' fuqhom senduqhom wara l-ħruq li seħħ fil-kamra tagħhom minħabba Frappawla. Interessanti wkoll li ħafna mill-abbonati tiegħu kienu mill-ħamru nafu mill-lista ta' abbonati li kellu r-romanz u li mamu pubblika fl-aħħar ta' ktib tiegħu illi kellu numru ta' abbonati mill-ħamru stess, tifhem għax daw kienu n-nies li ju kien jafu u kien jagħmilha magħhom u probabbilment kien jippromuovi romanz fosthom. Innutaw il-kummenti tiegħu, il-ħofor fl-art, il-ħwejjeġ minn xurin fit-twieqi, il-ħwejjeġ minn xurin biex ngħidlek fuq it-triq. U allura din l-impressjoni kontinwa li dan huwa post, dan huwa raħal illi għadu lura li ma mexix il-qoddim, illi ma mhux qed jara l-avvanzi, mhux qed jagħmel l-avvanz illi għamlu bliet Ewropej. U għalhekk imbagħad il-riferiment għal Gramastru Ximenes li għaw isejjaħlu Xemienes, probabbilment biex jilab anki bismu, dar riferiment għal Ximenes biex jitkellem fuq Malta bħala fuq darra bħal antik ħafna, imma li baqa fil-antik. Baqa fil- Kurzita wkoll Ruminell huwa lenza tal-loħ jew tal-arbli jew tal-bnadar jew lenza li tintuża fuq il-vapuri, fuq il-biċċi tal-baħar, ħabel tal-bennejja mibrun fuq innifsu li mdaħħal f'buzzel jittalla u jitniżżel biex jadduh minnu bil-ġbit jew irreħu minn isfel, speċi huwa ħabel li tkun tista' iġġebdu minnaħa biex tistiraħ. U ikompli mbagħad bil-biżjara tiegħu stennew ftit ħbieb ngħaddu mġembin li ma niddubbaw xi daqtejn ta' żewġ minn dak il-ħmar. Ir-riferiment tal-ħmir fir-romanz huwa indikazzjoni oħra għal Mamo ta' kemm baqa' lura pajjiżna, kemm baqa' lura il-pajjiż li huwa qed jitkellem fuq li fl-aħħar mill-aħħar huwa Malta mhux New York. Naturalment hawnhekk għadhom Malta, l-emigranti għadhom ma telqux. U n-narraturi tidawwarna mal-inħawi li fihom jgħixu. Imma matul ir-romanz jirreferi kemm il-darba għal preżenza tal-ħmir f'Malta u dan għalih jirrappreżenta in-nuqqas ta' avvanz teknoloġiku, nuqqas ta' modernità li hemm f'Malta u li lilu u tkiddu l-istess ħaġa ir-riferiment tal-fanali jaħdem biż-żejt meta fi New York speċi għandek il-lampi, għandek l-elettriku, għandek l-avvanz teknoloġiku, għandek l-infrastruttura tal-belt illi is-saħħar u taħġeb l-emigranti Maltin. Innutaw ukoll illi ikompli b'din it-teatralità li diġà rajna fil-bidu ta' din id-dawra li qed joħodna dan in-narratur gwida. Innutaw illi qed jitkellem isu verament qiegħed fil-post, verament qiegħed isejjaħ lil ħaddieħor. Għaddi lawin toj li ma jqattarx qatra żejt fil-pastizz ta' kappellek u jiexel. Literalment għawek għanna ix-xena li timbena qoddimna. Nimxu ftit iżjed, ħu ara kif inhi mitlufa did-dar xini kbira tidher li hi ta' żmien is-slaten. Għajb li qiegħda f'da d-dieq kollu, f'da d-djuq kollu. Tgħid jaf biha Temiżammit, dan ir-riferiment għal Temiżammit huwa ukoll interessanti għaliex l-ewwel qed jirrikonoxxi x-xogħol ta' Temiżammit illi permezz tal-kitbiet tiegħu,
speċjalment ta' novelli tiegħu, manki x-xogħol tiegħu fil-qasam tal-folklor, jiddokumenta l-ħajja popolari, l-ħajja tal-poplu iż-żgħir, l-ħajja tal-bdiewa speċjalment, fil-ħajja tal-kampanja. Imma naħseb li dan huwa riferiment ukoll għal kidbiet ta' Temiżamit huwa kumment ftit ironiku dwar il-kidbiet ta' Temiżamit. Għaliex? Għaliex Temiżamit li fl-aħħar mill-aħħar kien professjonista, kien bniedem li kellu ċerta pożizzjoni fis-soċjetà, jitkellem fuq il-ħajja tal-bdiewa minn ċerta distanza, jitkellem fuq il-ħajja tan-nies tar-raħal minn ċerta distanza, minn pożizzjoni fl-aħħar mill-aħħar ta' superjorità. Waqt li Mamo qiegħed fost in-nies, Missieru stess kien bidwi, Missieru Pawlu stess kien bidwi, u stess kien ikun kif jgħidilna Francis Gallia fil-biografija tiegħu Ġwan Mamo ħajtu ħilietu, u stess kien ikun ma' missieru fl-għalqa. Jiġifieri hawnhekk Ġwan Mamo qed iħares lej Temiżamit bħala wieħed minn dawk in-nies, in-nies tar-raħal, forsi anki wieħed minn dawk il-bdiewa li qed josserva Temiżamit. In-narratura hawnhekk ta' Mamo huwa l-oġġett tal-ħarsa ta' Temiżamit. U naħseb minn hemm ġejja l-ironija tal-riferimenti għal Temiżamit, għax għalih Temiżamit jirromantiċizza il-ħajja tal-raħal, jeżotiċizza, jagħmilha xi ħaġa eżotika, isu xi ħadd li qed josserva minn pożizzjoni privileġġjata u jiggosta dak li qed jara u jippatronizza ftit jew dak li qed jara u lin-nies li qed jara. Jarhom ħelwin, jarhom simpatiċi, jarhom intelligenti bil-mod tagħhom naturalment. Jammira l-mod kif jilagħbu bil-kliem daw il-bdiewa li hu jintervista. Imma fl-aħħar mill-aħħar dejjem donnu hekk qed jimplika n-narratur ta' Mamo dejjem minn pożizzjoni ta' privileġġ, pożizzjoni ta' ċerta superjorità soċjali u kulturali. Il-referiment għal karettun l-istess ħaġa, l-espressjoni nsaqqu l-ħass. Wasanna fil-fetħa jgħid. Aller wieħ fl-aħħar sibna ruħna fil-misraħ ħajjet Alla. Ħa xarja ta' raħal għalhekk in-nies dawn jifilħu. Issa hawnhekk qed ikun ironiku, hawnhekk qed jifraħ, juhu pjaċir bl-arja tar-raħal bil-ftuħ li jsib fil-misraħ. Għaliex verament qed juhu pjaċir għax l-arja tar-raħal taħjieħ jew qed jiġbed saqajn dawk illi iħarsu lejn ir-raħal b'dan il-mod, għal darb'oħra b'dan il-mod kważi romantiku. Jiena naħseb li verament qed juhu pjaċir bil-ftuħ u nnotaw speċi u jmaqdar id-djuq fiżiku, id-djuq arkitettoniku, id-djuq speċjalment mentali. Waqt li u jemmen fil-ftuħ u jrid l-arja. U l-arja tar-raħal toġbu. L-arja tar-raħal qed jirrappreżenta bħala arja diġà fl-1931 qed jippreżenta bħala arja iktar safja li tagħti iktar saħħa lin-nies. U dan jorbot tajjeb naħseb ma l-interess tiegħu fil-bidja, fil-kampanja b'mod ġenerali, ma anki speċifikament fil-bidja. Mamo li ħares lejn il-bidja bħala vokazzjoni, bħala xogħol nobli. Imma xogħol li jrid jimxi wkoll ma' żminijiet. Ma naħseb illi anki fih hemm l-imħabba tipika tal-kittieba lejn il-kampanja, lejn il-ftuħ tal-kampanja, lejn il-kuntatt man-natura. Għandek kważi
din il-vokazzjoni pastorali li dejjem naraw f'ħafna kittieba ħanajdu hekk. Minkejja li mamo huwa il-bniedem li jara fil-belt metropolitana l-aħjar eżempju, l-aħjar espressjoni tal-avvanz tal-bnedmin, tal-razza umana. Din hija waħda ma ngħidilix kontradizzjonijiet, imma żewġ uċuħ tal-istess personalità fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri rajnija kemm il-darba matul ir-romanz din imħabba u d-disprezz fl-istess ħin lejn il-kampanja, lejn Malta, lejn id-drawiet, lejn il-likel, lejn l-ana, lejn il-festi. Minn banda hemm ċerta ammirazzjoni, minn banda jissaħħar u mill banda l-oħra jarom bħala sinjali tan-nuqqas ta' avvanz, tan-nuqqas ta' modernità f'Malta li baqgħet lura. Interessanti wkoll it-teknika li qed juża, ġifieri mela l-ewwel daħħalna f'nofs ix-xena, mill-ewwel. Ġifieri m'hemmx preparazzjoni għax-xena, diħlin in medias res, f'nofs l-azzjoni. Mhux jgħidilna fl-ewwel sentenza tar-romanz mela qudiemna għandna grupp ta' żgħażagħ jew viċin tal-tsuntier hemm grupp ta' żgħażagħ li nġabru biex jitkellmu bejniethom. Il-ħin huwa wara nofsinhar, ma nafx qed nimmaġina tip ta' ftuħ ieħor. Mhux dak it-tip ta' ftuħ li jtina, ma jtina ftuħ illi fih morru f'nofs il-konverzazzjoni. U laqas hija konverzazzjoni li naqbdu għam il-bidu. Bonġu, kif inti, jew x'minnek, le, mhux introduzzjoni tal-karattri li xulxin, le, mill-ewwel qed ikellmu f'nofs dak li qed jgħidu li xulxin, mill-ewwel qed ikellmu xulxin. U nafu li diġà kienu qed jitkellmu qabel. Inħossu għadin mill-ewwel. Ma mbagħad jagħmel. Mela wara li jtina din ix-xena, wara li jtina dan id-diskors, insomma, għax bil-kem tista' dajla konverzazzjoni, bil-kem tista' dajla diskussjoni bejn daw il-karattri. Kulħadd jgħid tiegħu kważi bla ma jisma' lill-oħrajn. Kulħadd irid jiddandan u juri x'jaf u jesprimi insomma anki il-preżunzjoni tiegħu. Mela l-ewwel naraw din ix-xena. Naraw din id-diskussjoni, nidħu f'nofs il-konverzazzjoni, diskussjoni għidu li tridu, f'din il-laqa ta' bejn daw il-karattri. U mbagħad jgħidilna li se jdawwarna mar-raħal. U kif idawwarna mar-raħal? Jibda minn fejn jitkellmu dawk iż-żgħażagħ u mbagħad joħroġ il-barra? Le. Ħalli kieku jarġa' jibda. Il-gwida jagħmel bħalma ħafna drabi tagħmel il-kamera tal-films li tibda mill-bot u bil-mod il-mod triq wara l-oħra, jew dar wara l-oħra, jew sqaq wara l-ieħor, tasal lejn l-ispazju prinċipali, il-lok prinċipali, l-imkien prinċipali fejn isseħ l-azzjoni. Nibdew mill-bot u bil-mod il-mod nersqu lejn ix-xena ta' daw iż-żgħażagħ. Bil-mod il-mod il-kamera toħodna lura minn fejn bdejna fil-fatt. Mela bdejna fin-nofs, ħriġna l-barra. U mbagħad wara li ħriġna l-barra, bdejna mixin bil-mod il-mod rġajna lejn dak in-nofs, lejn dak iċ-ċentru fejn iseħħ. Kollox fejn isseħħ l-azzjoni, fejn jitkellmu daw il-karattri. Tħanna fil-misra, issa nistgħu naraw għaliex qabel fid-djuq ma stajniex naraw di kollha kważi jekk iridu nistgħu nisuha bħala metafora le ta' Malta li hija raħal magħluq bid-djuq moħħ magħluq mingħajr dawl. Malta li hija raħal mhux imdawwal. Arahom hemm dawk iż-żgħażagħ li smajnihom l-ewwel jitkellmu x'jinġabru fuq it-suntiera ħdejn is-salib. Jiġifieri. Minflok ħadna il-gwida minflok beda minn fejn iż-żgħażagħ derlu li jrid itina l-kuntest.
Għaliex ix-tsuntier il-ftuħ tal-misraħ mhuwiex eżempju tajjeb biżejjed ta' fej ta' fej jgħixu daw in-nies, ta' tal-ispazju li sawwarhom lil dawn il-karattri. Jidirlu li għandu, il-narratur jidirlu li għandu joħodna fit-toroq dojo u mawġin fej trabbew, fej trawmu, fej jissawru dawn il-karattri. Biex imbagħad joħodna fej jiltaqgħu. Imma fej jiltaqgħu dak il-ftuħ ma jirrappreżentax il-djuq ta' ħsieb tagħhom. Araw kif se juża din l-anafora tal-min, min riesaq bil-pali ta' jdeħ fi ħżiemu lejn dawk li diġà nġabru, min bsubaħ il-kbar ta' jdeħ fis-sidrija, u min bidu l-waħda fil-but tal-qalziet u bidu l-oħra jtalla l-frenza minn taħt il-kappell li ta' xi wħud għamla qasrija minn ta' temnewel, resqin bil-lajma lejn min qed jitkellem. Iwa, sowa qed tgħid, ismagħhom jitkellmu, sowa qed tgħid, Ġan Nikol, mela, l-ewwel net. Arġajna bil-anonimità daw il-karattri huma rappreżentati mill-azzjonijiet tagħhom, mhux minn isimhom, mhux mill-identità tagħhom, l-identità individwali tagħhom. Dawn huma karattri karatterizzati, rappreżentati minn dak li jagħmlu. Imma tieħu l-impressjoni li ħafna minnhom hekk iġibu ruhom. Jiġifieri daw it-tlieta min u min dawk it-tlet kelmiet min jirrappreżentaw tlet karattri differenti imma li fil-fatt huma tlet karattri li huma l-istess, kollha karattri ċatti. Ismaħħom jitkejt, sewa qed tgħid jirrepeti. Innu taw mill-ewwel li Ġan Nikol huwa irrappreżentat minn ripetizzjoni, mill-fatti li qed jitkellem ħafna imma ma jgħid xejn fl-aħħar mill-aħħar. U jirrepeti fil-fatt anki dak li qalu l-karattri ta' qablu. Ġifieri issa morna lura, mhux biss fil-misraħ, imma morna lura f'nofs il-diskussjoni bej daw il-Malti li beħsibhom jitilqu bej daw iż-żgħażagħ kif sejħilhom. L-Amerika hemm ħafna x'tagħmel jgħid, hemm il-flus, niġu sinjuri, aħna Maltin, ħadd u f'xejn ma jagħmlilna bżieq għax-xogħol, ebda azzjon ma jiksirna, immorru u niġu imdaqsa, imbattara. Għaliex qed jgħid immorru imdaqsa, immorru niġu lura sinjuri, kif jgħid, niġu sinjuri. Ħadd u f'xejn ma jagħmlilna bżieq għax-xogħol, speċi aħna kapaċi għax-xogħol aħna naħdmu u l-bqija. Il-verità li se naraw fir-romanz hija pjuttost bil-maqlub li huma ma jirnexxilhomx isibu xogħol jibqgħu fih, ma nieħdux l-impressjoni li huma partikolarment ħabrika, ma żgur ma nieħdux l-impressjoni li għandhom xi sena partikolari, xi ħiliet partikolari. U anke riferiment għal bżieq, speċi ma tantx jagħti impressjoni tajba ta' dan il-karattru, ġifieri meta tqis li dawn huma karattri li regolarment jobsqu u jagħmlu azzjonijiet bħal daw, speċi riferiment għal bżieq li ħadd ieħor ma jagħmlilniex bżieq għax-xogħol, speċi ma jħabbatix magħna għax-xogħol, ma jaħdimx tajjeb daqsna jew iżjed minna, jew daqsna. Jatina l-impressjoni li id-diskors huwa frivolu, huwa preżuntus, huwa pretenzjuż u
m'hemmx anke rispett lej l-oħrajn, hemm ċerta banalità fid-diskors. U hemm anki ċert mhux biss nuqqas ta' edukazzjoni, imma nuqqas ta' rispett lej ħaddieħor. Araw l-espressjonijiet li ju juża kontinwament, miflok Santa Marija jgħid Santa Marija, intrement, eccetera. Il-kelmiet kollha li jidru diffiċli mbagħad kif edna qegħdin fil-glossarju fl-aħħar tal-ktieb tar-raba' edizzjoni ta' dan ir-romanz. U dan kollu li ħadna l-impressjoni tiegħu aħna u naqraw daw l-ewwel siltiet, insomma, din l-ewwel silta mir-romanz, jikkonfermaħ il-narratur li hawnhekk jaqbes fin-nofs u jgħidilna u kif għandna ninterpretaw lil daw il-karattri. Jgħid li dawn huma ignoranti, fanatiċi u bigotti. Li jidaw il-ħin kollu għal kull ħaġa ta' xejn u allura jikkonfermaw bil-mod kif jitkellmu, bil-mod kif iġibu ruħhom, in-nuqqas ta' edukazzjoni tagħhom, l-ignoranza tagħhom, il-fatt li ma jafux iġibu ruħhom mod ieħor. Il-kelma fanatiku jew fanatku jew fanatiċi juża regolarment fir-romanz, juża kemm il-darba fir-romanz. U għandha dan is-sens naħseb jiena fir-romanz ta' karattri illi m'għandhomx sens ta' qies, ma jużawx ir-raġuni, iħallu l-emozjonijiet jiġru bihom, ma jqisux lil dawk ta' madwarhom, ma jipprovawx jirraġunaw. F'dan is-sens huma fanatiċi, mhux biss għax huma fanatiċi tal-politika jew tar-reliġjon, imma għaliex huma fanatiċi fil-mod kif jaħsbu, l-ħsieb tagħhom, jew aħjar l-imġiba tagħhom, li ġej ovvjament minħabba l-mod kif jaħsbu, jew ma jaħsbux. L-imġiba tagħhom hija fanatika, hija esaġerata, hija bla qis, bla kontroll, bla raġuni. Għax huma ma jafux, għax m'għandhom skola, għax m'għandhomx għarfien, għax m'għandhomx edukazzjoni, għax m'għandhomx manieri, għalhekk ignorant u għalhekk ukoll bigott. U mbagħad jikkummenta fuq il-fatt tal-darbohra din hija interpretazzjoni suġġettiva ħafna tal-narratur. Jikkummenta fuq il-fatt li skont il-narratur dawn in-nuqqasijiet tal-Maltin mhumiex ħtija tagħhom, huma ħtija ta' dawk il-Maltin, importanti nagħmluha ċara, ħtija ta' dawk il-Maltin illi għandhom l-edukazzjoni, għandhom l-iskola, għandhom il-mezzi finanzjarji, għandhom il-kapital, ħanajdu hekk, soċjali, kulturali, edukattiv, politiku, finanzjarju, u ma jużawx biex jgħinu lill-maġġoranza tal-Maltin li huma bla skola, bla edukazzjoni u bla manieri. F'dan is-sens, il-ħtija jixħeta fuq min għandu l-poter fis-soċjetà Maltija u dan il-poter ma jużax, jażel li ma jużax biex jgħin lill-maġġoranza tal-poplu. Kif tistenna li jagħmlu, pereżempju, r-rappreżentanti tal-poplu, il-politiċi, fil-Parlament Malti. Dak il-Parlament tal-Awtonomija, biex nuża l-kelma tal-lum Parlament sewwa. Dak il-Parlament magħmul minn rappreżentanti tal-poplu illi inħoloq bl-autonomija li ngħatat lill-poplu Malti li kiseb il-poplu Malti fl-1921 mingħand l-awtoritajiet kolonjali Ingliżi l-autonomija fuq numru limitat ta' kwistjonijiet lokali biex ngħidu hekk. Imma bagħad din ir-referenza, dan ir-riferiment tal-estazi ta' l-oratorija. Espressjoni li jena użajta biex f'sens differenti
fid-daħla tiegħi għal dan ir-romanz. Xiġifieri din l-estasi tal-oratorija, ġifieri dawn il-karattri il-lingwa sabiħa tagħhom qed jgħid b'mod sarkastiku huwa da, huwa il-klim vojt, huwa ripetizzjoni, huwa t-tajjir u l-bqija. Mela b'mod sarkastiku ħafna qed jitkellem fuq din l-estażi, il-ferħ kbir, lena kbir kważi tal-użu sabiħ tal-lingwa, imma naturalment fil-kas ta' dawn il-karattri huwa eżattament bil-maqlub. U bat jgħidha bit-Taljan ukoll. L-fioriture jgħid retorike, speċi il-lingwa li tant tintuża b'mod sabiħ li isa fjuri, isa wart din il-lingwa, il-wart retoriku. Naturalment u għet jirreferi eżattament bil-maqlub għal mod kif huma kontinwament jużaw il-lingwa mhux biex isebħu imma biex ikissru, biex jajru, biex imaqdru, ħafna drabi biex ma jgħidu xejn jekk mhux ifakru li ta' madwarhom li huma qegħdin hemm li jridu jagħtu kasom li huma importanti. U allura għandek il-kelma li tintuża kważi kontra l-kelma. Il-kelma li tiċċaħħad mill-funzjoni komunikattiva tagħha f'sens pożittiv, f'sens kreattiv. Jibqaw jħolmu insomma Grigor joħlom li se jmur u se